Il-Pitkalija f'Taqali se tiftaħ il-bibin tagħha l-pubbliku nhar il-Ħadd 12 Ottubru għat-tielet edizzjoni ta' Festa Ikel Malti. Attività li minn Open Day saret festa sħiħa ta' ikel u kultura. Din il-festa ta' Ikel Malti se ssir bejn l-10 ta' filgħodu u l-5 ta' wara nofsinhar u ġib flimkien lill-produtturi u lill-konsumaturi fi spazju wieħed ta' ċelebrazzjoni u tagħlim. Is-sena li għaddiet kien hemm aktar minn 40 stand f'din il-festa b'taħlita ta' prodotti friski, ikel tipiku Malti, attivitajiet edukattivi u logħba tfal. F'konferenza tal-aħbarijiet fil-Pitkalija, il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija tal-Ikel, Brian Vella, qal li l-bib tal-Pitkalija huwa miftuħ f'simbolu ta' sovranità tal-ikel tagħna. Ikel artiġjanali Malti, ikel li ġej anke mis-sajjieda, ikel li ġej mill-ħxejjex tagħna, dak kollu li hu prodott Malti. Ħajkun hawn atmosfera ta' festa u l-aktar importanti messaġġ li rridu waslu aħna kemm l-ikel permezz tal-ikel nibnu il-pontijiet, kemm pontijiet kulturali kif ukoll dak kollu li hu l-ikel fl-aħħar mill-aħħar. Il-Ministru għall-Bidja u s-Sajt Anton Refalo sostna li din il-festa servi ta' rikonoxximent lejn il-bdiewa, ir-raħala u s-sajjieda, fl-istess waqt li taqqat il-kultura, it-tradizzjoni u l-identità tal-poplu Malti u Għawċi. Fl-istess waqt sema' wkoll l-isfidi fis-settur bħat tibdil fil-klima u l-ikel importat. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd u l-Akwakultura Lixa Buġeja Sajd spjegat kif festa Ikel Malti se tkompli tressaq il-qudiem il-kultura u l-identità permezz tal-ikel, fil-waqt li tiċċelebra l-ħidma ta' dawk li jlessu l-ikel bnin ta' kuljum. Spjegat ukoll l-importanza tal-ħut fid-dieta tagħna u semmiet kif l-aħħar 10 snin f'Malta inqabdet tip ta' ħuta differenti għal kuljum tas-sena, aktar minn 350 speċi differenti. Minkejja dan ħafna dom infittxu ħut minn barra u għalhekk saħqet fuq l-importanza li nkomplu nedukaw dwar il-ħut lokali fi gżira imdawra bil-baħar. Festa Ikel Malti tibqa' spazju fejn il-pubbliku jista' jiskopri prodotti lokali, jiltaqa' mal-produtturi u japprezza r-rikkezza ta' tradizzjoni li taqqat lil Maltin u l-Għawċin mal-art u l-baħar tagħhom.